Il-middleman fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia Melvin Thoma ikkonferma fuq il-pedana tax-xhieda li anke hu kien sema li Vince Muscat il-Koħu kien se jirċievi €300,000 ħlas biex joqtol il-ġurnalista, flus li kien ser jirċievi minn persuna li ma tistax tissemma. Dan huwa marbut mal-allegazzjoni li l-Mażunerija f'Malta kienet ukoll involuta f'attentat taqtil fuq il-ġurnalista. Melvin Thoma insista li din l-informazzjoni dwar €300,000 waslitlu minant Mario De Giorgio, hu l-aħwa Alfred u George De Giorgio, u spjega li allegatament il-flus ma laħqux għaddew lil Koħu minħabba li dan tal-aħħar kien arrestat. Il-ħamis filgħodu komplet ix-xhieda ta' Melvin Thoma fil-kompilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' Jorgen Fenech, akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Caruana Galizia. Melvin Thoma xed kif Johan Cremona, business partner ta' Jorgen Fenech, kien qallu li l-ex deputat mexxej Laburista u ex Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona kien ser jiġi interrogat brabta mal-qtil tal-ġurnalista u spjega wkoll li qallu li l-istess Cardona kien parti mill-komplott tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Madankollu Thoma stqar li dan huwa ma jistax jikkonfermah. Huwa spjega wkoll li kienu jgħidulu li rridu jċabsu lill-ex Ministru jew lill-avukat li jismu ma jistax jissemma bil-qtil tal-ġurnalista. Il-middleman saħaq ukoll li permezz ta' Cremona huwa sar jaf li l-ex Chief of Staff ta' Kastilja Keith Schembri kien jikkomunika u jgħaddi l-messaġġi tiegħu billi juża l-security detail Kenneth Camilleri u għaddeskrivih bħala bniedem illi moħħu jilħaqlu. Thoma xed illi Cremona kien qallu li l-pulizija daqt kienu ser iwettqu xi raids u li huwa kien jaf illi kienu se jarrestawh fuq ħasil ta' flus. Melvin Thoma insista li Cremona rridu jeqret ir-recordings għaliex ħajjet Jorgen Fenech u Keith Schembri kienu jiddependu fuqu. U stqar li lejn l-aħħar kien jikkomunika ma' Fenech permezz ta' signal għaliex Jorgen kien informah li s-servizzi segreti kienu qed jispijjaw fuq it-telekomunikazzjonijiet tagħhom. Fil-qorti Thoma spjega li f'konverzazzjoni li kellu ma' Fenech, in-negozjant kien stqar miegħu li huwa kien offra xi flus sabiex David Casa ma jerġax jiġi elett bħala membru parlamentari Ewropew waqt l-elezzjonijiet tal-2019 għax, skont Fenech, Casa kienet jaqbad miegħu. Tul ix-xhieda tiegħu Melvin Thoma għal darb'oħra tenna li Jorgen Fenech kien konxju ta' ħafna affarijiet brabta mal-investigazzjoni tal-Pulizija u stqar li l-informazzjoni kien iġiba minant l-ex deputat kommissarju Silvio Valletta u lit il-leminija tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat Keith Schembri. F'mument minnhom il-middleman emozzjona ruħu stqar li meta l-avukat Jason Azzopardi u tliet imħalfin għalulu jekk kien xjaf li Daphne Caruana Galizia kienet omm ukoll irrealizza x'kien għamel u stqar illi Fenech qabdu joqtolha b'dan is-salib issa se jkollu jġorru għal-omru. L-avukati Gianluca Caruana Karen, Marian Camilleri u Charles Merċieqa qed jidhru għal Jorgen Fenech. L-avukati Jason Azzopardi u Theris Komudini Kakija qed jidhru għall-familja Caruana Galizia fil-waqt li l-avukati Philip Gallia Farrugia u Anthony Vella qed jirrappreżentaw lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali bil-prosekuzzjoni titmexxa mis-Supretendent Keith Arnaud u l-Ispettur Kerzara. Il-każ kompli jinstema' fil-qorti nhar it-tlieta 8 ta' Ġunju.